mistoqsija, mistoqsija mistoqsija għajnek tiġi kull flaxija, kull flaxija. U ma nafx jekk hemm tuġiba, u jekk hemm fejn ser nsiba. Se nagħmel jien la jgħaddi żmien u ma nkunx għandi tifla żgħira u naqbad triq u mhux imkien min jaf jekk insirx ballerina immux dawra maċċina inkella Cinderella dejjem maqfula fiċ-ċina. Min jaf jekk ta' xi ħadd nieħu ritratt u nisfaraħ il-botna u bis-sur ma jiġi lura qatt. Min jaf jekk il-Landja x'fateri jew isibux l-aljeni u jiġu jżuru d-dinja x'jodbuhom dawk ix-xeni. Min jaf jien għandi mistoqsija li tiġi kull flaxija ma nafx jekk hemm x'wiġiba u lanqas fejn se nsiba. Nfittex Wikipedia u fuq is-social media biss dal-mistoqsijiet forsi għad għandhom tweġibiet. x'kien tħares lejja Għalfejn hemm min jagħmel ħażin u jħammes fl-ara u l-ambjent u niddej. Il-bajt matina kemm jaf illi da mhux sewwa l-iskajtlu jkollu ġewwa jiknes barra minn daru waqt li jitbissem bil-ħewwa. Min jaf għalfejn kultant xi ignorant jgħid illi m'għandniex niftu qalbna u nilqgħu postna limitat let aħna l-koll il-koll umani kemm minnu fqir jew għani fajtar ninsara lutu musulmani. Min jaf jien għandi mistoqsija li tiġi kull flaxija ma nafx jekk hemm x'wiġiba u lanqas fejn se nsiba. Nfittex Wikipedia u fuq is-social media biss dal-mistoqsijiet forsi għad għandhom tweġibiet. Iva għandi mistoqsija li tiġi kull flaxija ma nafx jekk hemm x'wiġiba u lanqas fejn se nsiba. Nfittex Wikipedia u fuq is-social media biss dal-mistoqsijiet forsi għad għandhom tweġibiet. Biss dal-mistoqsijiet forsi għad